diskussjoni Ewro-Mediterranja inti li għandek anka esperjenza f'dan il-qasam tal-affarijiet barranin. Il-President Vella għamel referenza kif mistenni, kont qed nistennija ngħidlek fuq il-dimensjoni Ewro-Mediterranja, relazzjoni bej il-kontinent Afrikan u l-kontinent Ewropew u r-wol li għandu xi pajjiżna f'dan kollu. Fil-fatt Daniel għalkemm forsi ftit jafu il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin jieħu ħsieb il-preparazzjoni kollha għal-żjarat uffiċjali mhux biss tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin imma wkoll tal-Prim Ministru tal-President u anke laqgħat ta' ambaxxaturi mal-Speaker tal-Kamra. Fil-fatt huma propju n-nies kollha l-awtoritajiet tal-pajjiż li llum rajna li qegħdin jaħtru l-President ta' Malta. U xi ħaġa li ġiet frasi waqt li qed anke nsegwu l-filmati kienet li fil-karti tagħna u fid-dokumenti tagħna tal-Ministeru qabel konna nirreferu għal George Vella bħala l-Onorevoli George Vella, Ministru tal-Affarijiet Barranin ta' Malta, u issa ser nerġgħu nibdew nirreferu għalih bħala l-Eċċellenza tiegħu George Vella, President tar-Repubblika, xi ħaġa ferm sabiħa u fil-fall tagħna tal-Ministeru ovvjament George Vella ser jibqa' referenza kontinwa u fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-reġjun Ewro-Mediterranju, George Vella kien verament ministru kompetenti f'xogħlu u ma jistax jonqos għalhekk anke minħabba l-fatt li beda l-ħidma politika tiegħu propju fiż-żminijiet li għadna kif iċċelebrajna l-ġimgħa li għaddiet mal-Perit Domintov, ma jistax ma jkollux ukoll għal qalbu reġjun Ewro-Mediterranju. Huwa reġjun illi aħna ninsabu fih. Għandek ukoll reġjun li fil-vant tiegħu għandek il-Palestina u s-Sirja li huma l-iktar reġjun li offra diffikultajiet fejn tidħol sigurtà fid-dinja. Fil-fatt il-Palestina u l-Iżrael nistgħu ngħidu li hija l-unika gwerra li għadha massolvitx. Nista' ngħid wiċċi minn quddiem li George Vella anke fil-laqgħat li kellu magħna l-impjegati fuq bażi regolari ta' min jgħid li kien jiltaqa' magħna darba fix-xahar sabiex jirrappurtalna dak li jkun ġie diskuss fil-Kunsill tal-Affarijiet Barranin. Dejjem baqa' jsostni l-pożizzjoni tiegħu favur il-Palestina xi ħaġa li jiena hija ferm għall-qalbi għaliex jiena wkoll inħoss illi l-Palestina kif iħossu il-politiċi kollha Maltin miż-żewġ naħat tal-Kamra huwa reġjun li jeħtieġlu l-protezzjoni. Għandek il-vant tal-Mediterran, għandek ukoll il-inħa ta' fuq tal-Afrika, il-pajjiżi Arab illi kif nafu f'epoki differenti tal-istorja dejjem għaddew minn fażijiet saħansitra anke il-ġimgħa ser nibdew fażi ġdida fl-Alġerija bir-riżenja ta' Bouteflika. Dan din hija persuna li ħadmet sinċerament u fil-realtà fil-fażijiet kollha tar-reġjun Mediterranju mal-pajjiżi kollha taf lill-politiċi kif qed mill-qrib u tista' toffri ħafna. Bħala ministru ħadem ħafna u issa nistennew li bħala president ovvjament jerġa' ikompli t-triq li beda u l-ħidma li beda. Ta' min jgħid li Malta hija pajjiż bla dubju li għandu profil għoli fil-fora kollha li għandhom x'jaqsmu l-Mediterran bħal ma huma il 5+5 li fil-fatt mhijiex li ltaqgħu wkoll xi 15 il-ġurnati u tliet ġimgħat. Għandek ukoll l-Assembleja Parlamentari. Kif qed għandek dawn huma affarijiet li huma tant kruċjali għas-sigurtà fid-dinja u għall-paċi fid-dinja li hija ovvjament l-ikbar għandi qatt jista' jkollu politiku il-paċi fid-dinja. George Vella semma wkoll il-faqar u l-eradikazzjoni tal-faqar. U bħala l-President ta' Stat li huwa f'dawn il-fora kollha fiċ-ċentru tal-Mediterran l-iktar reġjun nerġa' nirrepeti u qed ngħid dan mhux minn moħħi żgur, huwa l-iktar reġjun ta' sfida. U barra minn hekk kif semmejt inti Daniel l-Afrika. George Vella fil-fatt jaf għall-Afrika, żar ħafna stati Afrikani, il-Ghana jafa sewwa li hija l-ewwel stat li għandha wkoll l-ambaxxata tagħha ġewwa hawn Malta. U barra minn hekk issa wkoll anke Malta se jkollha
ambasċata ġewwa il-Ghana. Il-ġid li sta jagħmel dan il-President il-ġdid kif qed dan ħajmur oltre Malta. Huwa semma nerġa' ngħidha l-faqar. Żgur li wieħed mill-miri li għandu jkollna bħala pajjiż li nrażnu l-faqar ta' dawk li qed jaqgħu lura. U għalkemm George Vella għandu din il-viżjoni dinjija u ma jħares lejn id-dinja fit-totalità tagħha, minkejja dan kollu huwa xorta t-tabib tar-raħal u l-faqar u l-mart ħasshom bidejh. U jiena nafx qed ngħidu koll għaliex irrakkontaw li anke persuni bħal di Sinjura l-Ċemplet illi hu kien verament tabib b'qalb kbira. Mela nibdew minn tennis żwieġ. U żgur, ifhimni jiena qaluli li ġieli kienu jmorru għandu forsi ma tantx ikollok flus, ikollok ħafna tfal jew u jaqdik b'xejn u ġifieri persuna b'qalb kbira li l-persuna ta' quddiemha tara bħala umana. Mhux sempliċiment numru jew pazjent. U nemmen ukoll u nemmen ukoll però li mhux biss l-iżwiet u l-Maltin jara bħala umani, iżda li l-kull persuna li raqgħu f'żoni ta' gwerra kif nerġgħu nsemmu l-Palestina u s-Sirja speċjalment, iżda wkoll anke persuni li ra foqra fil-pajjiżi Afrikani.